Għal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-Sibt hemm 370,184 dokument tal-vot midbuha. Minnhom inġabru 326,571 vot. Dan ifisser li għal din l-elezzjoni inġabru 88.2% tal-voti. Min-naħa l-oħra f'dawk li huma elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali inġabru ftit inqas minn 3/4 tal-voti b'74.3% jew 340,010 voti minn 457,343 vot. Waqt konferenza tal-aħbarijiet miċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar, il-Kummissjonarju Elettorali Joseph Camilleri qal li għall-elezzjonijiet tal-Membri Parlamentari Ewropej għad iridu jinġabru 43,613 il-vot. Fil-waqt li għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għad iridu jinġabru 117,333 vot. Is-Sur Camilleri qal id-dokumenti tal-voti jistgħu jinġabru sal-ħamis f'nofs il-lejl. Tista' tiġi hawn fl-uffiċċju tal-elettorali fl-Extrate Fairgrounds in-Naxxar jew jekk minn Għawdex jistgħu jmorru l-uffiċċju elettorali ta' Pjazza San Franġisk ġewwa r-Raba ta' Għawdex u minn hemm jiġbru il-voti. Sur Camilleri qal li l-uffiċjali elettorali u uffiċjali tal-Pulizija li laħqu madwar 7,478 votant f'Malta u 695 votant f'Għawdex ser ikunu jistgħu jivvotaw fis-sala tal-voti 3 fin-Naxxar u mix-Xewkija Għawdex. Dwar jum il-votazzjoni Sur Camilleri qal li ser ikun hemm 117 il-post tal-votazzjoni fejn l-elettorat jista' jivvota bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. L-att tal-voti se jsir il-Ħadd 9 ta' Ġunju bir-riżultat uffiċjali mistenni jkun magħruf għall-ħabta tal-11 ta' filgħaxija. Ħadd imbagħad ħajsir l-att tal-voti tal-Membri Parlamentari Ewropej. Daka sa jibda il-proċess fid-9 ta' filgħodu nibdew bil-wiri tal-ballots u l-scanning. Minn hemm il-qudiem nistennew lir-riżultat uffiċjali tal-Membri Parlamentari Ewropej ma jkunx ħareġ qabel wara 11 ta' filgħaxija. L-ewwel nett iridu nistennew li l-votazzjoni fil-pajjiżi Ewropej li jkunu qed jivvotaw il-ħadd ikun spiċċa u wara li jkun spiċċa kullum kien inkunu nistgħu noħorġu riżultat uffiċjali. L-att tal-votazzjoni għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali se jsir l-4/12, il-ħamis 13 u l-ġimgħa 14 ta' Ġunju. Intant, il-Kummissjoni Elettorali qalet li fil-votazzjoni bikrija tas-Sibt li għadda ivvotaw medja ta' 88% fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali.